Id-dilettanti tal-karnival sa fl-aħħar qegħdin jiċċelebraw mingħajr restrizzjonijiet wara sentejn imħarbtin bil-pandemija. F'ġurnata mill-isbaħ folol ta' nies inġabru fil-Belt Valletta biex jaraw il-karrijiet, is-sfin u l-maskaruni. Dan fil-waqt li jgawdu d-divertiment li twassal fit-toroq tal-kapitali. U dan u ta' bil-forsu bil-raġun, jgħidu xjum u jgħidu tfal, viva l-jiem tal-karnival. Is-sibt wara nofsinhar Net News żar it-toroq tal-Belt fejn tkellimna ma' diversi artisti li jieħdu ħsieb il-karrijiet tal-karnival. Il-preparamenti jibdew minn kmieni, minn kważi minn xi nibda l-karnival ieħor. Imma sfin nibdew jinħisu minn Ottubru u nibdew bil-moti il-mod. Għal-bidu nibdu niltaqgħu ftit, bat iktar wara l-Christmas isu nibdu nżidu ftit. Fil-Belt ma naqsitx il-preżenza qawwija ta' tfal u familji li f'dawn il-jiem jipparteċipaw bisħieħ fil-festeġġjamenti tal-karnival. Fil-fatt dawn iċkejknin iddominaw it-toroq flimkien ma' sħabhom libsin kostumi tal-aktar karattri li huma l-qalbhom. X'għasbok iżjed wara l-karnival? Costumes. X'inti libs għall-karnival? Wonder Woman. U inti? Fireman. Il-karnival tal-Belt ikompli tul il-jum tal-ħadd u jilħaq il-qofol tiegħu nhar it-tlieta mill-5:30 ta' filgħaxija il-qudiem fi Pjazza San George sabiex imbagħad filgħaxija isir il-Grande Vile bil-karrijiet fi triq Sant'Anna fil-Florjana. Viva l-jiem